it-28 ta' Diċembru tal-1977. Bħallum 47 sena ilu. Pakkett bitra bomba li wasal għand il-familja tal-professur Edwin Grech fid-dar tal-familja f'San Ġwan ħassat il-ħajja ta' Karen Grech, tfajla ta' 15-il sena. Ħajjet Karen intilfet innoċentament fl-eqel ta' strajk tat-tobba li missiera il-professur Grech ma bdiex u baqjati servizz lill-pazjenti. Dan il-każ li ħasad pajjiż sħiħ kien seħħ meta Karen fetħet pakkett imgeżwer f'karta tar-rigali tal-miliet. Fil-ħin li fetħet dan il-pakkett tal-miliet, ħdejn Karen kien hemm ħuha Kevin u ftit wara li fetħet il-pakkett, il-bomba li kien hemm splodiet. Karen ittieħdet l-isptar iżda sfortunatament mietet ftit tal-minuti wara. Fil-qudiesa tal-funerali kkonċelebrata mill-Arċisqof ta' dak iż-żmien, il-Monsinjur Michiel Gonzi kien sejjaħ dan l-att barbaru bħala l-ewwel attakk terroristiku f'pajjiżna. Dakinhar tal-qtil ta' Karen Grech, it-tabib Paul Ketkuti Caruana li mbagħad kien deputat laburista kien irċieva pakkett bitra bomba iżda fortunatament il-bomba ma ħaditx. Il-każ tal-qtil ta' Karen Grech baqa' ma kienx solvut, iżda l-qorti kienet iddikjarat li dan kien qtil politiku. Il-qorti kienet iddeċidiet li l-gvern irid jagħti kumpens lill-familja ta' aktar minn 400,000 euro. L-ebda kumpens ma setgħet tisserħan lill-familja Grech li tilfet tfajla għażiża liha. Missier Karen, il-professur Edwin Grech kien ilu jistenna ġustizzja għal aktar minn 4 deċenji iżda din baqgħet ma saritx. Lil Karen u lil missiera Edwin ma ninsewhom qatt.